Fis-sena 2022 l-allokazzjoni finanzjarja rikurrenti żdiedet b'90 miljun euro meta mqabbel max-sena ta' qabel. Dan ħareġ minn statistika ġdida maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li ffokat fuq il-protezzjoni soċjali f'pajjiżna. Stqarrija mill-Ministeru għall-Politika Soċjali nnutat kif pajjiżna kompla jsaħħaħ l-investiment soċjali biex jagħti l-għajnuna meħtieġa lil kull individwu li jkun fil-bżonn ta' protezzjoni soċjali. Intqal ukoll li din iż-żieda fil-protezzjoni soċjali teskludi l-investimenti li saru mill-Gvern fuq supplimenti u benefiċċji marbutin mal-pandemija tal-COVID-19 fl-istess perjodu. Fis-sentejn ta' qabel jiġifieri fl-2020 u fl-2021 minn barra l-introduzzjoni jew titjib ta' għexieren ta' benefiċċji u miżuri soċjali, il-Gvern kien investa bis-saħħa biex jissalvagwardja l-interessi u l-impjiegi ta' eluf ta' persuni fil-pandemija. Fis-sena 2022 din in-nefqa naqset b'mod konsiderevoli, tant li niżlet b'246 miljun euro fuq benefiċċji marbutin mal-COVID. B'hekk mingħajr ma tot l-għajnuna li kienet ingħatat fil-pandemija jirriżulta li l-Gvern f'dik is-sena żied l-investiment rikurrenti fil-protezzjoni soċjali b'90 miljun euro. Żadan it-tant minn dawn iċ-ċifri ħareġ ukoll il-benefiċċji kontributorji u anke dawk mhux kontributorji żdiedu b'mod sinifikanti. Il-maġġoranza ta' dawn il-benefiċċji marru għand il-pensjonanti li ammontaw għal ftit aktar minn 1000 sal-aħħar tal-2022. B'7 minn kull 10 benefiċjarji kienu qed jirċievu pensjoni tal-irtirar. Il-benefiċjarji soċjali f'din is-sena msemmija kienu jammontaw għal 35% tal-popolazzjoni ta' pajjiżna, b'57% minnhom ikunu nisa, inkluż il-benefiċċji ta' tfal li jitħallsu lill-ommijiet.